In-negozji baqgħu għaddejjin dak li jkun mhux se jsib negozji falluti. Kliem il-Prim Ministru l-mexxej Laburista Robert Abela waqt intervent telefoniku fuq ir-radju tal-Midja Laburista. Ta' minkejja li ftit tal-mumenti wara l-istess Abela saħaq illi il-ġimgħat li ġejjin ħajkunu ibsin sabiex nirkupraw ekonomikament. Diskors kontrastanti għall-aħħar illi juri li l-mexxej Laburista assolutament mhux konsistenti f'diskorsu. Studju illi sar juri illi aktar minn nofs il-bejja ta' affarijiet relatati mal-abbiljament kif ukoll ristoranti qed jikkunsidraw li naqsu l-operazzjonijiet u saħansitra jkeċċu lil ħaddiema jekk il-livell preżenti ta' nuqqas ta' kummerċ jibqa' jippersisti fix-xhur illi ġejjin. Fl-istess riċerka li saret f'Ottubru mill-PwC, diversi negozji rrappurtaw tnaqqis fin-negozju tagħhom matul is-sitt xhur ta' qabel, ta' filwaqt li l-prospetti għan-nofs sena li ġejja huma skoraġġanti, speċjalment fost is-sidien tar-ristoranti b'5% biss ta' dawk intervistati għandhom ħsibijiet pożittivi. Intant il-Prim Ministru Robert Abela falla milli l-issenem kelma waħda dwar ir-rapport fil-ġurnal The Sunday Times of Malta tal-ħadd filgħodu.